Minħarqaw siltu oħra mill-Evanġelu skont Mattew fejn Ġesu kien għadu kif fejja dak il-tifel epilettiku. Imbagħad ikompli jgħidilna li meta nġabru fil-Galilija Ġesu qalilhom dalwaqt bin il-bniedem ikun merħi fidejn il-bnedmin u se joqtluh u fit-tielet jum ikun irxoxtat u tniktu eċċessivament. U xejn ġew f'Kafarnahum il-kolletturi tat-taxxa tad-didrakma resqu fuq Pietru u qalu l-għallim tagħkom ma jħallas id-didrakma qal iva. U appena ġie fid-dar Ġesu antiċipah billi qal x'idhirlek x'mun is-slaten tal-art mingħand min jiġbru d-dazju jew ħaraġ mingħand uliedhom jew mingħand ħaddieħor. U kif qal mingħand ħaddieħor Ġesu qallu hekk mela l-ulied huma eżenti huma liberi ġifieri. Imma sabiex ma noffenduhomx mur sal-baħar u ixħed sunnara u ħulgħu il-ħuta li titla' u kif tiftil ħalqa se ssib stater se ssib munita. Hu dak u għatihulhom għalija u għalik. Amen. Mindu Pietru stqar lil Ġesu bħala il-Messija l-midluk talla, Ġesu ħada fidejh biex jispjegalhom eżattament x'tip ta' Messija hu. It-titlu kien korrett, iva huwa l-Messija, però Ġesu rid jikkorreġilhom il-ħafna idejat żbaljat li kellhom u kienet biċċa xogħol diffiċli ħafna. Għax meta wieħed ikun iffissa fuq ħaġa diffiċli tibdillu l-mentalità tiegħu. U frattant Ġesu ripetutament u b'sapar kbir issa li biex ngħidu hekk qed idawwar wiċċu lejn Ġerusalemm fejn kellu jingħata il-mewt għal fidwa tagħna, Ġesu beda jispjega lill-dixxipli illi dan huwa fil-pjan etern tal-Alla. Alla etern, Alla li m'għandux bidu, tajjeb. Il-pjan etern tiegħu kien li fil-milja ta' żmien ibnu l-Ażiż jingħata bħala riskatt, bħala ħlas sabiex aħna l-midinbin nkunu liberati u ikollna iljett li nissejħu u li talla. U fil-pjan etern tiegħu Ġesu ripetutament u ma sejrin lejn Ġerusalemm kull darba jagħti dil-profezija. Bin il-bniedem se jkun miċħud, iflaġellat, mot il-mewt, u wara 3 ijiem ikun irxuxtat. Ġesu poġġa l-kredenzjali tiegħu fuq dil-profezija maġġura. Qed jgħid dwaru nnifsu se jiġrilu minn qabel ħadd ma seta' jbassar x'ġara jew x'kellu jiġri. U Ġesu allura nistgħu ngħidu huwiex veraċi huwa ta' min nafdawh iva għaliex dawk dik il-profezija li baqa' kull darba jtennija seħħet. Infatti hekk ġara. Finalment kien tradut mill-ħabibu stess u mod diġuri ta' parsi u finalment mot il-mewt mat-tielet jum mar jfittxuh fil-qabar u ma sabuhx għaliex kien irxuxtat glorjożament. Bniedem kellu jkun merħi fidel bnedmin dan huwa b'intenzjoni divina. Alla hekk ried li jkun ċedut fidejn il-mexxejja Lut u fidejn il-ġentili għandek Pilatu u Erodi min-naħa politika, min-naħa reliġjuża it-tnejn qablu illi Ġesu kellu jitwarrab min-nofs. Dan huwa paradoss profond ħafna. Hawnhekk għandna r-rieda tal-Alla li hija dejjem qaddisa, li hija dejjem rieda ta' mħabba, rieda tajba. U r-rieda tal-bnedmin li hija rieda kattiva, il-ħsieb faħxi illi faslu bejniethom dawn il-qattiela illi wkoll irnexxa. Il-missier jitilqu biex jikseb il-fidwa u r-rikonċiljazzjoni pjanata mill-eternità permezz ta' mewtu u fl-istess ħin din il-mewt seħħet bit-tradiment. Ġesu fil-Vanġelu ta' Marku jagħti dikjarazzjoni tal-missjoni kollha tiegħu fejn jgħid li bin il-bniedem ma ġiex biex ikun servut, imma biex iservi. U biex jagħti ħajtu bħala riskatt għal ħafna. Kellu jħallas il-prezz dovut biex ħafna bnedmin
ikunu salvati permezz tiegħu. U allura Ġesu ma kienx passiv quddiem il-prospett tal-Kalvarju, kien jaf iva illi il-kapulavur tiegħu kellu jkun mewtu stess fuq il-Golgota. Imma Ġesu appuntu mexa u ma beżax illi iva item dik il-missjoni fdata lilu mill-missier. Ġara jgħidilna Luqa meta jiem l-assunzjoni tiegħu. Ġesu kien kellu jkun merfuħ lura fis-smewwiet minn fejn ġie, meta jiem l-assunzjoni tiegħu kienu waslu biex jitwettqu il-ju is-soda wiċċu b'riżoluzzjoni biex imur lejn Ġerusalem. Ġifi kellu dik id-determinazzjoni qawwija illi jmur lejn Ġerusalem. Ovvjament fl-ort tal-Getsemani meta mbagħad kien prattikament fid-dell tas-salib. Hemmhekk tħawwad beża bl-araq tad-demm nieżel minn maġbinu u talab il-missier li jekk jista' jkun warrab minni din it-tazza, imma mhux dak li rdien, ma dak li trid int. Hawnhekk naraw allura il-fidwa eterna talla illi tiġi imwettqa permezz ta' Ġesu Kristu. Kull darba kien jgħidulhom illi kien jgħid hawnhekk ħa 12 fil-ġenb u qalilhom ara tilejn lejn Ġerusalem u se jitwettaq kull ma nkiteb permezz tal-profeti dwar il-bniedem. Qabad il-Bibja. L-ewwel 3/4 minnha huwa il-Patt il-Qadim. 3/4 minnha. Profeziji kontra profeziji, tajjeb minn Mosè, fis-Salmi, fil-profeti. Kollha qegħdin ibassru x'kellu jiġri fil-milja ta' żmien. Meta Ġesu der fostna. Kull ma nkiteb permezz tal-profeti dwar il-bniedem kellu jitwetta, ma setax ikun illi ifalli. Volontarjament Ġesu met ħajtu. Ġesu ma kienx vittma la ta' Ġuda u laqqas ta' Erodi u laqqas ta' ħadd. Ġesu met ħajtu motivat mill-imħabba tiegħu lejna. Ġesu imqanqal mill-ħniena darba penġa lil nnifsu bħala raj tajjeb. Raj tal-affari tiegħu, raj ta' veru. Mhux bħal mikri illi jara l-lupu ġej u jaħrab idabbar rasu il għaliex irid isalva ġildu. Le Ġesu met ħajtu għan-naġġ tiegħu. Ġwanni 10 vers 15 bħalma jafni l-missier u jien naf il-missier u nagħti ħajti għan-naġġ. Għalija, għalik. U għandi naġġ oħrajn li mhumiex minn dan il-malaq. Il-lut kienu jisom fold ġkejkna dak iż-żmien għalihom, imma Ġesu qal għandi naġġ oħrajn mill-Awstralja, mill-Ċina, mill-Amerika, minn Malta. Li mhumiex minn dal-mala, dawn ukoll jeħtieġ li nġibhom u se jisimgħu leħni u għadu kien hemm merħla waħda u raj wieħed. Ir-raj wieħed tal-Knisja Universali huwa dak li ta' ħajtu għalija ebda rajju. Minħabba fekk il-missier ħobni. Għax jien ngħaddi ħajti sabiex nerġa' noħodha ħadd ma ħada minn għandi, ħadd. Mhux il-vittma. Ħadd ma ħada minn għandi imma jien nagħtiha minn innifsi, nagħtiha volontarjament minn rajja. Għandi l-awtorità li nagħtiha, awtorità minn għand il-missier, u għandi awtorità nerġa' noħodha dal-kmandament riċevejtu minn għand missieri. Allura Ġesu is-sottometta għal kumplotti perversi tal-bnedmin. L-assassin il-kbar, l-iskribi, l-farizej kollha, ix-xewxu kontrieħ u bil-moħbi, inkiss raw kif setaw jeħilsu minn u frattant da kien il-pjan etern talla. Misteru kbir u x'vera. Imma ekku, anke l-insara fil-bidunet meta talbu l-missier jgħid hekk għax verament qegħdin jitolbu hekk, verament inġabru f'dil-belt kontra s-serf għad-tistijek Ġesu li inti unzjunajt qegħdin jarfu bħala l-Messija ġifieri. Kemm Erodi kif ukoll Ponzju Pilatu mal-ġentili u n-nies ta' Iżrael biex jagħmlu kull ma idek u lan tiegħek ippredestinaw iffissaw minn qabel illi kellu isir. Għandek il-lat uman midneb, għandek il-lat divin li huwa mimli imħabba lejna. Anke Pietru f'Pentekoste, ġifi għadna fil-bidunet tal-Knisja, Pietru jgħid
illi dan il-bniedem Ġesu merħi skont il-pjan determinat u t-tarif minn qabel talla intom sammartuh mas-salib. Bidejn nies bla liġi u qtiltuh. Għandek il-pjan etern talla, għandek ukoll l-involviment midneb ta' nies bla liġi illi ħadu l-ħajtu. Ġesu jgħid illi kellu jinqatel, vers 23, se joqtluh u fit-tielet jum ikun irxoxtat. U tniktu eċċessivament, prattikament. Tħawdu meta tifhem, però m'intix tifhem. Qed jgħidlek mod subqaħa, nafx tfisser, però wieħed ikun imħawwad vera. U li ma setawx jifmu kien illi kif jista' jkun il-Messija dan il-ħellies illi Iżrael ilu jistenna għal sekli twal. Kif jista' jkun imut? Illum naħduha bħala xi ħaġa ovvja li inkantawha u nitennew fiha u ovvja li Ġesu miet, tajjeb nifdulu l-kustat bil-lanza, kien iċ-ċertifikat mejjed, difnuh u mat-tielet jum għamen belli. Din hija l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Fuq hekk aħna qegħdin nittamaw. U anke Eżajija minkejja l-fatt li u sħabu l-profeti l-oħra ħabbru kemm il-darba li Ġesu kellu jmut. Ishom it-tixxipli u l-ġens Iżraelita in ġenerali jew ma tawx każ dak il-profezija jew insewhom jew min jaf. Ma Eżajija jgħid aħna l-koll bħal naċ intlifna, kulħadd sejra għal triqtu, kulħadd jagħmel fattieħ. Imma l-mulej tefa' fuqu il-ħażen tagħna l-koll. Il-mulej Alla l-missier tefa' fuq il-qaddej tiegħu, il-qaddej li sofri, Eżajija għandu ħafna għanijiet, kanzunetti. Fuq il-qaddej li sofri, bl-Ingliż the suffering servant. Huwa Ġesu. Ikompli jgħid imbagħad li qatt jara l-frott tat-tbatija ta' ruħu, qed ħabbar il-qawm mill-mewt tiegħu. Ġifieri wara li ta' ħajtu jara l-frott tat-tbatija ta' ruħu u jissodisfa ruħu bl-arfa tiegħu il-qaddej tiegħi il-ġust, jiġġustifika lil ħafna. Quddiem Alla aħna magħdudin bħala ġusti. Minn għax aħna mlibsin bil-ġustizzja bil-perfezzjoni ta' ibnu Ġesu. Għaxu jitabba biħżunitom, għalhekk nagħtih sem mal-kbar u mal-qawwija jaqsam il-priża tal-li tal-mewt li nnifsu. U kien magħdud mal-ħatjin iżda hu tabba bid-dnub ta' ħafna u talab maħfra għal-ħatjin. Dak kellu jkun il-missjoni tiegħu il Ġesu wettaqa. Frattant, jekk ikollok npoġġu lilna nfusna fil-pożizzjoni ta' dawn dixxipli l-apostli u n-nies li kienu madwar Ġesu ta' kienar. U kienu kellhom tarif x'kitbu l-profeti. Il-profeti semmu il-Messija, pereżempju, Daniel f'kapitlu 7 isemmi il-Messija il-midluk talla illi jersaq lejn il-Messija, skużawni, illi jissemma pereżempju f'Salm 2. Salm 2, jiena qed l-unzjonat tiegħi fuq il-muntanja Sion. E wkoll bin il-bniedem Daniel 7. Jara il-viżjoni ta' bin il-bniedem riesaq lejn tron tal-anzjan fil-jiem biex jirċievi saltna l-meta qatt. Il-Bibja wkoll tbassar dwar il-qaddej li sofri, Eżajija, l-għanijiet tiegħu. Dawn kienu kollha aspetti tal-istess Salvatur li aħna nafuh bħala Ġesu ta' Nazaret. U għas-sultan, il-Bibja issemmi il-sultan li kellu jiġi minn ġembejn David, discendent ta' David, għalhekk in-nies kienu jsejħulu bin David lil Ġesu. U wkoll bħala l-profeta, darba l-iskribi batu għand Ġwan il-Battista u qalulu inti l-profeta u qalulhom le. Xi profeta kien? Profeta ikbar minn Mosè. Li Mosè nifsu qal li Alla għad għajjem profeta minn fostkom stess minn ġenskom, akbar minni li intom għandkom tisemgħu minnu.
Ġi dawn l-strands, dawn l-oqsma kollha ta' profezija jinġabru kollha kemm huma f'Ġesu Kristu. Ovvjament id-disċipli ma kinux jafuh dan. U kien inutli għalihom li jisimgħu dwar il-qawmien ma setawx jaċċettaw il-fatt li l-Messija kellu jmut. Avolja tlieta minnhom, Pietru, Ġabu, Ġwanni, kienu għadhom kif semgħu diskursata ta' Ġesu ma' Mose u Elija jitkellmu dwar xiex? Dwar l-esodu tiegħu li kellu jitwettaq f'Ġerusalem, dwar il-mewt tiegħu. U xorta waħda ma jistgħux iniżluha. Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Luqa 18 jgħidilna illi huma ma fehmu xejn dwar dawn il-ħwejjeġ. Ġesu għadu kif qed jgħidilhom semmut u se nkunu xoxtat. Ma fehmu xejn dwar dawn il-ħwejjeġ u dad-diskors kien moħbi minnhom u ma komprendewx jew ma fehmux il-ħwejjeġ magħduda. Il-mentalità tagħhom kienet is-setiljata. Tajdlu x'tajdlu dak li jkun jekk il-mentalità hija setiljata ħajkun diffiċli. Da bħal meta wieħed jemmen illi biex imur il-ġenna jeħtieġu l-patti personalment tal-nubietu, u għallu qed jagħmel dawn l-opri tajba, u qed jagħmel penitenzi, u qed jagħmel pellegrinaġġi, u għandu tagħmel ħajmur l-purgatorju biex isofri għal-nubietu. U mbagħad mur tgħidlu inti li Ġesu patta għad-nubiet tagħna darba għal dejjem u kompletament fuq is-salib. X'ħajjiġri? Ħajjibqa' jemmen dak li minn tfulitu dejjem emmen. Dejjem għaliex għax il-mentalità tiegħu hija hekk. Bħal meta għandu nuċċali tajjeb bit-tertuqa ħamra, kull ma jara huwa aħmar. Irid jinżaw dak in-nuċċali. U allura f'każ bħal dan aħna bniedem hekk mhux nagħtaw qalbna minnu vera, m'għanduh iċ-ċans. Nerġgħu ngħidulu il-vittorja diġà nkisbet, il-vittorja diġà ġrat. Ġesu għeleb id-dnub tagħna. Sammarhom mas-salib, hemm il-maħfra għalik. Jekk inti tirrikorri lejh, iddur lejh għal ħniena. U allura trid tirrepetija, turih l-evidenza mill-Bibja. Pawlu pereżempju jgħid li tal-bniedem fih wieħed jikseb il-maħfra tad-dnubiet, meta t-tip ta' bniedem trid tistabar bih, eżattament kif għamel Ġesu mad-disċipli. Ma kinux qed jaċċettaw il-profezziji tiegħu, l-istess profezzija imtennija ma kinux qed jaċċettawha. Ma kinux qed jifhmuha, frattant ma qalhomx ħuj, xbajt minnkom itilqu lem. Le. Le, Alla jistabar bina, Alla Ġesu fehem illi kienu kajmana, iwa aħna l-kol kajmana. Biex inwarbu l-errur u l-iżball u minflok ħadnu l-verità kollha kemm aħna mbagħdu. Ara ma taħsibx li inti aħjar ma' ħadd ieħor. Kollha kemm aħna għandna l-preġudizzi tagħna, għandna l-mentalità s-setiljata tagħna, u jekk ma tkunx il-grazzja tal-Alla u l-qawwa l-konvinzjoni tal-Ispiritu Santu nibqgħu fil-ħama tad-dnub u tal-iżball. Ġesu kien jaf li huma nies slow, kajmana, imma qadirhom fil-fidiċ kejkna tagħhom, avolja kien diżappuntat bihom. Tiftakru li kien għadu kif tgħidilhom ġenerazzjoni miskredenti u pervertita. Kemm se ndum magħkom? Nistgħu nimmaġinaw id-dieqa tiegħu. Frattant bħala għalliem tal-prima klassi. Ġesu baqa jgħadirhom u jgħallimhom. Sal-aħħar nett fil-preżenza tagħhom qalilhom fi Ġwanni 12 issa ruħi jamħawda jgħid. U x'naqbad ngħid missier salvani minn dissija iżda minħabba fek ġejt. Għal dissija. Abi, emozjonalment ma xtaqx ibati fuq is-salib. Imma kien jaf li dik hija propjament il-missjoni. Dik hija propjament ir-rieda tal-Alla l-missier. Ġesu anke wara illi għam bell-imwiet u allura ta' prova illi ma kienx salvatur taċċajt
jew ta' parsi, ma qam minn bejn l-imwiet u ppreżenta ruħu ħaj quddiem id-dixxipli u tom provi infallibbli u konvinċenti ħafna illi hu verament qam minn bejn l-imwiet. Għalihom biex imissuh, daħlu subajhom fil-marki fil-pjagi, jagħtuh x'jiekol biex jiekol qudiemhom. Ħafna provi. U l-ewwel darba li iltaqa' magħhom infatti f'Luqa 24 vers 25 għalilhom o stupidi u dewwiema fil-qalb biex temnu f'kull ma qalu l-profeti. Il-profeti kienu ilhom ħabbru, jien innifsi kont speċifiku ħafna, kont ċar ħafna magħkom illi kelli mbagħti u nqum minn bejn l-imwiet, u intom bqajtu dewwiema slow. Li kieku mhux għal paċenza u s-sabar tal-għalejna maħniex fis-saltna tiegħu. Ġesu jkompli jgħidilhom ma ħtiġlux il-Kristu jbati tal-ħwejjeġ u mbagħad jidħol fil-glorja tiegħu u beda minn Mosè u mill-profeti kollha u fissrilhom fl-iskritturi kollha il-ħwejjeġ dwar innifsu u dak li għandna bżonn illum il-ġurnata illi is-sultan ma ġiex biex ikun serfut. Ġie biex iservi. Ġie biex attwalment waslinna l-imħabba il-ħesed talla illi dwara għadna kif rajna fis-Salmi li jċelebraw il-ħesed talla, l-imħabba tal-patt. Alla għamel patt ma' Abram, patt ma' Mosè, patt ma' David, ħabbar ukoll patt ġdid permezz ta' Ġeremija, dawk il-wedi Alla wettaqhom f'ibnu Ġesu. U allura Ġesu baqa' jitratta ma' dawn id-dixxipli illi fil-karattru u fl-abbiltajiet tagħhom aħna bħalhom. Għandna l-limitazzjonijiet tagħna u ovvjament qegħdin ngħixu f'dinja fejn qed nitħaltu ma' ħadd ieħor. Ġesu nnifsu kien ludi u għex f'kultura ludija. Ġerusalem kien hemm it-tempju u jekk kellhom il-festi li Tom Mosè Ġesu kien josservahom dak il-festi. U kien josserva il-regolamenti kollha. U waħda mir-regolamenti li Mosè kien Tom miktuba fl-Esodu 30 kienet illi it-tabernaklu, dak iż-żmien it-tabernaklu aktar tard imbagħad inbena t-tempju f'Ġerusalem. Tajjeb, kull persuna kellha tħallas taxxa annwali biex it-tempju ikun mantnut. Jissewwew il-ħsarat u l-bqija, tajjeb, u allura kien hemm din it-taxxa tad-drakma. Taxxa ta' jumejn xogħol ta' raġel komuni. Kemm jaqla raġel bil-ħidma ta' jdejh. U Pietru kien jaf illi Ġesu dejjem ħallasa dit-taxxa. Però darba kien ikkonfrontat minn dawn li jiġbru t-taxxa. F'Kafarnahum il-kolletturi tat-taxxa tad-drakma resqu fuq Pietru qalu li mgħallem tagħkom ma jħallasx id-drakma. Il għaliex Ġesu kien bħala rabbi kellu dritt li ma jħallasix ukoll. Bħala sempliċi rabbi, ġifieri kien hemm rabbin bħalu bil-gżuz. Illi kienu qalu rabbi dik ma toċċa li dik il-liġi. Eżenti minna. Ma toċċa liha. Allura l-għallim tagħkom ma jħallas id-drakma u Pietru qalu iva. Kien jaf li ħallasa. U appena ġi fid-dar Ġesu antiċipaħ, flok ma ħalla lil Pietru jersaq fuq u biex jirrakkontalu x'ġara, tajjeb, Ġesu jmur fuq minn qabel jgħidlu x'idillek x'mun. Is-slaten tal-art mingħand min jiġbru d-dazzi u l-ħaraġ. Mingħand uliedhom jew mingħand ħadd ieħor. U ovvjament Pietru qallu mingħand ħadd ieħor. U Ġesu allura jikkonkludi hekk mela l-ulied huma eżenti. Ġifieri din it-taxxa illi semmewlek ma toċċa lina. Għax aħna ulied is-salta, vera? Però biex ma noffenduhomx inħallsuha xorta waħda.
Kristu d-disċipli tiegħu aħna l-koll ingawdu relazzjoni mal-Alla li tilliberana mill-obbligi imposti fuq l-istranġieri, ċertu liġijiet. Aħna l-libertà. Però il-libertà ma nistgħux inħadmuha weħida. Ma l-libertà għandna l-obbligu li nħobbu l-proxmu tagħna, vera? Alla l-liberana biex naqduh mingħajr biża' l-jiem kollha ta' ħajjitna fil-ħaqq u fil-ġustizzja liberi. Għal-libertà Kristu liberakom. Terġawx tinqabdu taħt il-madmat tal-jasar, jgħidilna Pawlu fil-Galatin 5. Però Ġesu hawnhekk qed jgħidilna illi din il-libertà fġieħ li mħabba lejn ħaddieħor rridu nirrestrinġuha, rridu naqsuha volontarjament minn rajja biex ma noffendix il-ħaddieħor. Isma', imma sabiex ma noffenduhomx. Għaliex li kieku ninsistu fuq id-dritt tagħna għandna l-jed li ma ħallsuhiex, Pietru, intu jien u d-dixxipli l-oħra, għandna l-jed ma ħallsuhiex. Però biex ma noffenduhomx, biex ma naqalawx plejtu bla bżonn, biex ma naqalawx akkużi bla bżonn, mur sal-baħru x-xetzu n-nara u hu l-ewwel ħuta li titla' u kif tiftilha ħalqa ssib starter. Munita, sempliċi munita li qed tiswa 4 tiem xogħol. Illum nikkalkulawha bejn wieħed ieħor ta' 160 euro. Tajjeb, u bija Pietru kopra it-taxxa għal nifsu kif ukoll għal sidu. Hawnhekk għandna tagħlima vera importanti l-aħwa. Vera importanti. Aħna obbligati illi nwettqu dmirijietna lejn ġensna u lejn il-gvern li Alla jogħġbu ipoġġi fuqna. Sew ikun maħut mill-partit li nivvotaw lilu jew inkella le. Aħna narfu illi il-gvern ta' kwalunkwe pajjiż, anke jekk ikun gvern abbużiv, dak Alla poġġihem. Rumani 13 kull persuna għandha tkun sottomessa għall-awtoritajiet governattivi għax m'hemm ebda awtorità ħlif minn Alla. U dawk li jeżistu huma stabiliti minn Alla. Mbagħad ikompli jgħid allura minħabba fek ħallsu wkoll it-taxxi. Għax il-ħakkiema huma għaddejja Alla li jiddedikaw irwieħhom għal dil propja ħaġa biex jamministraw il-pajjiż, biex ikun hemm it-toroq, biex ikun hemm l-indafa, biex ikun hemm rati, pulizija, eċċetera. Il-gvern għandu bżonn il-boqxiex, għandu bżonn biex jaħdem. U allura aħna l-koll kemm aħna irridu nagħtu s-sem tagħna biex allura ngħixu f'soċjetà ordnata u fis-sliem. Dak huwa aħna Ġesu qatt ma jintimalna jew jissuġġerixxi li aħna nkunu nies sovversivi jew nies ribellużi kontra l-ordni stabilita. Ma jirċek. La, is-saltna tiegħu taħdem bħal ħmira. Bla ħoss, bla għaġeb, bla fanfarnati, ma tilħaq il-qalb. Alla jrid qalb sottomessa għalih u għal-liġijiet tiegħu. U allura ġib skużi. Tgħid għax il-gvern se juża it-taxxa li ħantih jiena biex jiftaq li niċċi tal-abort. Le, toqgħodx tirraġuna hekk. Dak huwa l-kompitu tiegħu issa. Int id-dmir tiegħek li għalli tagħti s-sem tiegħek, imbagħad il-gvern, l-uffiċjali, il-segretarji parlamentari, il-ministri huma responsabbli huma għal kif ħadmu is-sejħa tagħhom. Idun għadu attenti l-aħwa. Pawlu għamilha ċara meta kiteb dak il-kliem li kull persuna għandha tkun sottomessa għall-awtoritajiet governattivi, il-knejjes mifruxin fl-Imperu Ruman kienu taħt l-Imperatur Neruni. Li aktar tard sar wieħed mill-imperaturi l-aktar kattivi li kien jaqbad l-insara u jaħraqhom ħajjin. Kien. U xorta qal obdu lill-gvern ta' fuqkom. Għalhekk Ġesu il-Pietru qallu taħt din il-lezzjoni ħajja.
قال له موسى البحر tal-Galilja jew il-baħar ta' Gennesaret. قال له اشهد سنارة u l-ewwel ħuta li titla' sessibila dil-munita stater li tkopri il-taxxa għalik u għalija. Għaliex Ġesu għamel hekk. Miraklu stupend, vera, biex juri l-omniscienza tiegħu. Ġesu kien jaf illi dak il-mument meta Pietru iwadda bis-sunnara biex lif ħatkun għaddejja il-ħuta illi fħalqa għandha munita min jafta min kienet jew Ġesu ħalaqiex dak il-ħin għal dak l-iskop. Min jaf? Forsi waqgħet xi sajjiet imma tas sajjiet x'mar jagħmel bl-istater fuq il-baħar. Jew forsi qed jotloq daw waqgħatlu, min jaf? Ġesu wera l-omniscienza tiegħu li jaf kollox, kull dettall huwa binalla u wkoll is-sovranità tiegħu li jikkontrolla kollox, anke sempliċi ħuta. Anke sempliċi ħuta. Jikkontrolla balena biex tibla lil Ġona żommu ħaj mingħajr ma tiddeġerieħ fl-istonku tagħha għal 3 ijiem. Ġesu hawnhekk qed juri jkompli jagħti evidenza li huwa binalla, ugwali fid-divinità mal-Missier u mal-Ispiritu Santu. Is-Salvatur ħallas għal fidwa u l-libertà tagħna, vera? Ħallas b'xiex ħallas? Bil-munita tar-ram, ħallas bid-demm imprezzabbli tiegħu. U allura la darba u hekk ħajoqgħod jaqla l-iskandli jew jipprovoka l-kritika kontrih għax ma jħallas taxxa b'munita. Araw da xejn, l-erf ta' Ġesu Kristu. Salvatur ħallas għal fidwa u l-libertà tagħna bid-demm imprezzabbli tiegħu lilu li jħobbna u ħallna minn dnubietna b'demmu stess u għamilna saltna. Assisin għal Alla u missiru lilu tintratt il-glorja u s-sebħ għal dejjem ta' dejjem. Dan huwa s-Salvatur tagħna. Huwa Salvatur li jħobb. Huwa Salvatur qed jgħidilna poġġux skandli tfixkil fit-triq ta' ħadd ieħor. Bl-imġiba tagħkom u b'kull ma tagħmlu, b'kull ma tgħidu, għodu attenti biex ma timbarrawx bibien, imma aktarx tagħmlu aktar faċli l ħadd ieħor biex jersa lill-Evanġelju. Hawnhekk iridu aħna msejħin bħala dixxipli tiegħu li nikkupjawh, illi nimitawh. Aħna uliet fil-familja tagħna, Pawli jgħid ma għadniex aktar stranġieri jew barranin, ma sirna n-nies tal-istess belt mal-qaddisin u tad-dar tagħna. Dik hija l-vera ċittadinanza tagħna. Dik hija ċittadinanza eterna tagħna. U allura għal dawn l-4 ijiem bħala ċittadini Maltin jew ċittadini ta' pajjiżi oħrajn ħanoqogħdu noqolqu u ħanoqogħdu inġibwa bi kbira biex nħallsu biċċa taxxa li jitlob il-gvern minna ma tarax. Ma tarax. Il-Bibja tgħallimna illi m'għandniex noffendu lil dawk li għadhom barra. Bl-imġiba tagħna m'għandniex intuhom skuża u jgħidu dawk rebellużi. Dawk tagħmilx magħhom. Le, bl-imġiba tagħna irridu niġibduhom, irridu nħajruhom, irridu nagħmlu din it-triq illi Kristu fetaħ għalina hija triq pjaċevoli, hija triq ta' ferħ, hija triq ta' twettieq. Pawlu fil-ewwel Korintin 9 jgħidilna avolja jiena liberu minn kulħadd. Liberu minn kulħadd kien, jiena liberu minn kulħadd. Ħadd ma jkmandani li f'Ġesu Kristu. Ħadd. U frattant naraf illi Ġesu nnifsu jrid nobdi l-gvern, irid nobdi il-pulizija, irrid nobdi l-istituzzjonijiet stabiliti, tajjeb, dik hija rida tiegħu. Pawla jiena liber minn kulħadd, madankollu jassart li nnifsi għal kulħadd sabiex nirbaħ aktar nies. Kien lest li jsir servjent ta' ħadd ieħor. Hawn hija l-mentalità. Ġesu l-għaddej. Aħna wkoll irid insiru għaddejja għal ħadd ieħor biex nirbħuhom. Għal Lut Pawlu jgħid sirt bħalik ikuludi sabiex nirbaħ lil Lut.
Għal dawk taħt il-liġi sirt bħal kieku taħt il-liġi. Għal kemm jiena nnifsi minix taħt il-liġi sabiex nirbaħ il-dawk taħt il-liġi. Għal dawk bla liġi, nies illi ma kien importom minn xejn, jgħidu huma atesti, jgħidu li staw jagħmlu li jridu. Għal dawk bla liġi sirt bħal kieku bla liġi għal kemm minix mingħajr il-liġi tal-Alla. Ma suġġett tal-liġi ta' Kristu. Pawlu qed jgħid fir-relazzjoni tiegħi ma' nies mitlufa, ma' nies infidili, tajjeb, ħanġib li nnifsi b'tal-mod u manjera biex nattirhom l-Evanġelu. Basta ma naqax fit-tnub għal maħabba wiċċhom. Dik le. Imma għal dawk bla liġi sirt bħalli kieku bla liġi biex nirbaħ lil dawk bla liġi, sirt dajjef għad-dajfin. Sabiex nirbaħ lid-dajfin sirt kollox għal kulħadd. Kemm kien flessibbli. Ma kienx bħalli kieku jien soldat tal-azzar u ħadd ma jikmandani, u jgħaddi qisu bulldozer fuq kulħadd. Le, dik mhix it-triq tal-imħabba. Sirt kollox għal kulħadd. Sirt kollox għal kulħadd sabiex b'kull mezz possibbli insalva l-xuhud. U dan nagħmlu maħabba l-Evanġelju. Aħna rappreżentanti ta' saltna eterna. Qegħdin ngħixu fi żmien f'soċjetà illi tara sa xi berem neħra. Tara biss politika, tara biss ekonomija, tara biss pjaċiri ta' dil-ħajja. Vera? Pawlu qal li aħna dan għamluh minħabba l-Evanġelju, għax dak huwa l-bżonn veru. U allura jiena lest li inċedi d-drittijiet tiegħi. Inċedihom u warrabhom, ma jimpurtax. Għal ħaddieħor biex nirbaħ l-ħaddieħor. Pawlu darba għamel iċ-ċirkonċiżjoni lil wieħed żagħżugħ li xtaqu jivvjaġġa miegħu jismu Timotju. Għamlu ċirkonċiżjoni u ma kirtlu dija missieru ma kienx. Però minħabba l-lut biex ma jiskandalizzhomx, biex ma jtihomx jgħidu kontrih, għamlu ċirkonċiżjoni. Irridu nkunu sensittivi għal dawk ta' barra x'se jgħidu, m'iniex qed ngħid illi tagħmel il-ħażen biex ħaddieħor ma jkollux xi jgħid fik. Ovvjament li le. L-istess mod, ma rridux inweġġaw aħwa dgħajfa, jiġifieri ma rridux nweġġaw xulxin jekk xi wħud fostna għadhom immaturi, għadhom żgħar fil-fidi, għadhom ma jifhmux. Il-kwistjoni fi żmien l-Apostli kienet illi kellek nies mirbuħi mill-paganizmu. Mill-paganizmu ħafna allat, statwi, bladdoċ, sakrifiċċji, tajjeb, dan kienu joffru il-laħam quddiem l-istawta ta' Diana, jew ta' Jupiter, jew ta' Mars, jew ta' kellhom allat kemm trid. Wara li joffruh mbagħad quddiem bħala allura ritwal pagan, kien hemm suq speċjali fejn dak il-laħam stajt tixtrih bir-ribas. Discount tajjeb, nofs prezz, tifhem. U kien hemm ħafna li kienu jagħmlu hekk. Anke Kristjani kienu jagħmlu hekk għax kienu jgħidu, dak laħam kien u laħam baqa'. Ma tafx differenza, issa billi joffrut li quddiem l-istatwa x'ġaralu. U allura ħanifranka l-flus immur nixtrih, tifhem. U allura jekk int imbagħad xtrajt dal-laħam. Tajjeb, u student lil-ħuk għadu qed jikkonverti l-ġimgħa l-oħra da. U inti ilek Kristjan 20 sena. Tajjeb? U taħseb li jkun għaqli illi immedjatament wara li tajdu t-talba tajdlu kol hemm ġbien u tbaxxa. Għadaka biċċa laħma rħisa xtrajta mingħand mis-suq tal-pagani. U dan għadu qiegħed joħroġ minn dik il-paganizmu sfrenat. U qed jaħseb li ħajibqa' fil-paganizmu x'ħajjkoll il-laħam. Pawlu qal tagħmluhomx daċċuċati. Tagħmluhomx. Kunu sensittivi għall-kuxjenza ta' ħaddieħor. U hemm ħafna oqsma hemm ħafna oqsma kif bdew insemmu. Ejdu noqogħdu attenti li bil-azzjonijiet tagħna ngħinuh il-ħaddieħor. Mhux nixtħuh lura, mhux niskandalizzawh. Ftakrux qal Ġesu, sabiex ma noffenduhomx.
sabiex ma noħolqux impediment jew ostaklu fit-triq tagħhom. Anzi, għal kontrarju irridu warbut fi xkil biex dak li jkun jersaq, jinteressa ruħu, mhux jitbietlem. Ġesu hawnhekk allura qed jagħtina lezzjoni ta' bilħaq importanti. Sabiex ma noffinduhomx inħallsuha xorta waħda t-taxxa. Għalkemm għandna trid ma ħallsuhiex, però xorta waħda inħallsuha. Meta kont qed nirrifletti fuq tal-pass u bdejt nġib quddiem għajnejja l-ħajja ta' Ġesu l-andament ta' ħajtu kif tratta magħna l-bnedmin. U fid-djarju tiegħek tibtek kara, o Ġesu tiegħek kemm inti kontradett. Vera. Xi skandlu fik. Kontejja u torqod fid-dajsa jew tieqaf tistrieħ mal-ħorża tal-bir u frattant toffri l-post lir-ruħna, toffri l-mistrieħ lir-ruħna. Għajruk il-leġittimu. U frattant taqlanna l-jed biex nissejħu uliet adottivi tal-Missier Etern. Ittimbraw bħala xitan. Da mhux qed naqlaw jien ta' aqraw l-Vanġelji hemmhekk qegħdin. Ittimbraw bħala xitan. U frattant keċċejt id-demonju ħlistna mid-dominju tad-dlam. Inti s-sultan fuq kull sultan ieħor u frattant ħallas it-taxxa. Mibjuħ għal 30 munita fid-dina u frattant tajt ħajtek stess bħala riskat bħala fidwa għal bosta nies. Ma rridx taqleb il-ġebel f'ħobs biex tissodisfa l-ġuħ estrem tiegħek u frattant tajt ġismek stess bħal ħobs veru. Abdek laċ u frattant int l-ilma tal-ħajja. Bkejt mal-qabar tal-Azzru sabiex timsaħ id-dmuħ tagħna. Kont miġġub bħala ħarufa għal-qatla. U frattant int ir-raj tajjeb. Mitt u b'mewtek irrid is-seta tal-mewt. Mitt mewta ta' midneb. U frattant ġejt biex issalvana mid-imbien miżerabbli. X'paradigma ta' mħabba, x'mudell ta' tjieba, x'fonti ta' ispirazzjoni għalina. Ġesu hawnhekk din lezzjoni. Oriġinarjament għal il-Pietru waħdu, però prattikament hija miktuba għaliex tot għalina l-koll. Ħarsu lejn Ġesu illi warrab id-dinjità u l-prerogattivi tiegħu u l-jeddijiet tiegħu biex iservi l-ħadd ieħor. Jalla l-mulej jagħtina din il-mentalità. Ħajkolkom fikom dal-ħsieb li kienu wkoll fi Kristu Ġesu. Kemm kien f'sura ta' Alla, ma jsirx bħala ħaġa misruqa jkun daqs Alla, għax attwalment hu difin. Imma batta li hu nnifsu. Nesa drittijiet tiegħu. Appuntu sabiex jaqlalna barkiet innumerabbli. Sabiex jintroduċina fis-saltna eterna tiegħu. Amen.